tagħna lemħet is-seqer tal-ħannieqa. F'pajjiżna jiġu jżuruna mijiet ta' tajr tal-priża. Iżda minħabba numru ta' raġunijiet ftit li xejn ikollna ċans narawhom fil-qiegħed. Tajra tal-priża fit-titjir kapaċi taffaxxina lil min kollu x-xorti jilmaħa. Iżda anke fil-qiegħed fiha spettaklu, dan is-seqer tal-ħannieqa oġbu jażel din iċ-ċipressa li kienet quddiem il-fotografu tagħna Aron biex jistrih xi ftit qabel ma jkompli fi triqtu u jkollu tifkira tal-waqfa tiegħu f'Malta. Rajtu kemm għadlu eżatt? U xi ġmiel ta' sfur. Ħafna sabiħ. Hekk il-ġwienaħ tawni ispirazzjoni biex noħloq xi ħaġa b'dawk il-kuluri. Ara ġejja. Mhux Issa m'għandekx ċa, issa m'għandekx issa spiċċajna. Għada. Laqas mqarġu moħrada. U le, għada, M'għandix dubju inti. Nagħmluhom dawn l-affarijiet. Battidi. Le, ħażin, weġġajt? Le. Dak laqwa. Mela, il-proġett lest. Iwa. U l-wax tajtula, mhix qed nara xi differenza enormi. Skurat ftit, iva, però il-wax jagħtiha protezzjoni. Eżatt, ix-xema jagħti l-protezzjoni, sa din iż-żeba diġà fiha protezzjoni minnha fiha. Imma jekk tara kif qed juruna anke ir-reġija id-dettall u l-finitura tax-xogħol ħarġet ukoll anke dak l-isfel li hemm taħt ħareġ ftit m'hemmx kwantità kbira, ma fil-fatt il-wiċċ jidher iktar. Fil-fatt il-wiċċ ma minnilux il-roża. U fil-fatt nixtieq nitlob lil Cheryl biex inniżuha ftit fl-art u tispjegana ftit mela. Interessanti. Iva, mela, x'sar fuq il-wiċċ? Il-wiċċ basically l-istess sistema li użajna mal-kumplament, però ma għamilniex ir-roża. Għamilna daqsxejn żgħira iktar dark wax, brown wax, żittlu ftit jiena iktar milli hawnhekk biex qisu joħroġ iżjed l-effett tad-daqqiet li għandna hawnhekk u anki l-grey matruf, ġifieri biex ħareġ daqsxejn iktar il-disin tal-daqqiet tal-pinsel. Ġifieri użajt is-seba' is-safra u l-griża biss u l-wax. Eżatt, li ma għamilniex ir-roża. Fil-fatt jgħid ninnota li hawn ftit mitruf, ir-roża xorta ġi overlapping. Li ma ddejjaqni xejn għax meta qegħdin nitkellmu fuq stil barn style, mhux qed ngħid li kollox jgħod, imma inti għandek Tista'. Eżatt. U jekk trid. Teknika li tuża tista' toħloq. Tista' tixkatlaħ. Tista' tixkatlaħ. Jew tgħaddina l-oħra qabel tagħmel il-wax. Wara l-wax ma jsir xejn, hux vera. Le, ma jsir Ma tistax. Brava. Niftakarha dik, niftakarha mis-sensiela l-oħra bqajt niftakarha. Jiġifieri l-wax għalaqa u pproteġġiha. Eżatt. U sal ħanamlu aħna ħnaqdu din. Nitfgħu għalhem. U Kallo kont qed tgħidli illi dak li tażel biex talaqa biċ-ċamara jew il-wax jew il-verniċ li tkun ħatuża bbażat fuq l-ilma. Jiddependi ħafna wkoll mill-użu ta' din l-amara li x'użu ħajkollha. Eżatt. Tipo meta tuża l-wax, tużah fuq affarijiet li ħajn tużaw ħafna jew le? Mela, le. Okay. Tista' tużah il-wax imma inti l-importanti li jkollok finish tajjeb, ġifieri inti tuża prodott li ħajżomlok għad-durabilità minħabba il-high traffic. Sew, jiġifieri meta tkun ħażejn biha biss wax biżżejjed. Iva, u ġieli anke mhux ġieli, anke mingħajr il-wax. Ġieli skont xi prodotti tuża ovvjament, imma il-wax jekk trid ittieħu mbagħad għandek mejda tal-pranzu pereżempju u inti trid toħloq xi ftit effett bil-brown wax li tagħmel l-ewwel tagħti sealing agent, ġifieri tissil jaħsew biex il-żeba ma titqaxxarx u mbagħad tagħti x-xema fuq kollox. Taqbad ċorta, iva. Dejjem nitgħallmu, dejjem noħolqu. Insomma, waħdek titgħallem għax jekk tuża u tibda timbaraxlek pereżempju, tajt ħanbidlilha l-kopertura tagħha mhux hekk? Eżatt. Tajt ħanużalha issa verniċ. Eżempju flok ħanħalliha bil-wax għax għalija ma toċċek. Eżatt. Ġifieri wieħed jista' jkun prodotti eżatt. U skont kif trida jekk tridix tleq jew forsi ftit tleq jew matta, illum il-ġurnata ħassib kull tip ta' prodott li tista' tuża. L-importanti li inti tipprattika ftit qabel.
Xaħna użajna l-brown Il-kannella, jeżisti trasparenti ġu dak protezzjoni biss. Kieku ma kienx tiskura. Kienet tibqa l-kolor li kienet oriġinarjament kif rajnija fil-programm ta' qabel. Wow. Jiena minix ċert. Bravi, Thank you. Ma dan kien primarjament kien ix-xogħol ta' xeri. Jien issa nipprova nara x'ħanpoġġi fuqha. Ma press l-aħħar programm kont qed naħseb kien jekk għandix inpoġġi jien fuqha u noqgħod figorin. Jixraqlek ikun ta' u ħanejdlek qabbilt il-qmis magħha, jiġifieri perfetta kienet tkun. U jiena għandi żarbun insellifulek jekk trid ma jiġi gżar. Fikas nagħmlu misluta. Għaxa kbira. Isma' jiena naf li Gwen lesta bil-parir tagħha dil-ġimgħa. Iva, min nafx ħadd terġa' l-aħħar waħda, Iva. Aħħar waħda. Ħanimissjaw Gwen. Gwen u Molly, se tagħmlulna llum? L-aħħar riċetta idea ta' din l-iskeda. Kull bidu fiħit miem. Ekku, imma jekk ikonna opportunità fil-futur xorta nibqgħu nagħtuhom dawn l-idejat ta' kif jistgħu jkunu aktar sostenibbli fil-ċina. Għalkemm mhux ħajbqa' jkollna dawn il-programmi dawn l-islots osra fejn nistgħu nagħtukom l-idejat, xorta huwa importanti li tibqgħu sostenibbli fil-ċina, mhux hekk? Importanti. U llum ħanalqu b'riċetta interessanti u ingredient li aħna bħala familja nħobbu ħafna. Ħafna. It-tiġiġ. Ekku, mela għandna t-tiġiġ li huwa msajjar li aħna tħannieh. Issa da jistgħu jużaw kwalinkwa tip ta' tiġiġ. Jistgħu jużaw il-koxox, is-sidra tat-tiġiġ, ta' kollu li jkollhom it-tiġiġ. li jifdilhom. Li fih it-tiġiġ. Li jifdilhom sewa. Għandna bajda mħabta. Okay. Ħanamlu bażikament pulpetti tat-tiġiġ. All right. Ħanżid. Nista' nżidhom Iva. Mela hawnhekk hawn il-piżelli sa fil-kastanu żajna tal-friża, ma jekk tridu tużaw il-friski tistgħu wkoll. U għandna l-bacon hawnhekk ħandiduh ukoll. U ħankun qiegħda nħallat kollox flimkien. Riċetta sempliċi, imma ġieli forsi nibdaw ngħidu għandna t-tiġiġ pereżempju, u jekk pereżempju tkun għamilt riċetta bit-tiġiġ tgħid imma dejjem ħanoqgħod nagħmel it-tiġiġ bl-istess mod, allura llum qed naruhom mod differenti ta' kif jistgħu jużaw it-tiġiġ tagħhom li jkun imsajjar. Għax dik hija l-ħaġa li xi drabi meta ma jkunx imsajjar u hemm ħafna x'tagħmel, imma meta jkun imsajjar tiġi f'dubju taqbad tgħid imma x'ħanaqbad nagħmel. Sadan it-tant jiena kif tafu għandna taġen sħun diġà, żidlu ftit żejt u mbagħad kull ma ħanamlu ħaniffurmawhom forma ta' pulpetti tista' tgħid u ħanaqluhom sewa. Daw jieħdu bażikament isu 4 minuti fuq kull naħa u dak kollox. Dawk listi ħanġib lek platt ħalli nkunu nistgħu niffurmawhom. U nqedwhom hawnhekk. Issa. Jiena tfajthom dirett Gwen ta' Iva mela. ħalli ma naħlux ħin. Imma mbagħad biex ittellaħħom nistgħu nqedwhom hemmhekk. Ejja forsi. F'dawn il-programmi li konna qegħdin nagħtu idea differenti, hekk xi ħaġa li forsi mhux nibdew naħsbu fiha, imma forsi dak il-ħin ma jkollniex idea ta' x'nistgħu nagħmlu. Jiġifieri jekk ħadtu nota ta' dawn ir-riċetti kollha differenti li għadnilkom waqt din l-iskeda, ħatkun idea perfetta xi darba oħra emnuni li ħadd iġu bżonnhom dawn il-pariri, għax xi drabi forsi jekk qed tarawna bħalissa m'għandekx it-tiġiġ imsajjar bħalissa, imma forsi fil-qoddim ħajkollok allura tieħdu nota tagħhom u tgħidu wara din illum inserta għandi din ħanużaħħa hekk. Riċetti diversi ġifieri mużajniex ingredient wieħed, użajna ingredienti differenti biex kemm jista' jkun nagħmlu riċetti kemm bl-ikel, kemm bil-ħelu u intoġbu wkoll għax aħna hawnhekk kemm Valeri, kemm Karlu u l-kru intoġbu ġifieri nistgħu ngħidu li kien suċċess. Ekku, u tajjeb li ngħidu li bħala riċetta bħal din wieħed ukoll kif dejjem ngħidu jista' jesperimenta u juża l-ingredjenti li joggostaw. Ekku. Mela, din hija l-aħħar riċetta u hija lesta, faddilna l-aħħar ftit. Din l-iskeda kienet xi ħaġa differenti għalija, kienet xi ħaġa verament sabiħa, għamilt ħafna riċerka u
huwa dejjem tajjeb li aħna nżommu l-ambjent nadif, huwa vera importanti ġifieri inħeġġitkom li tibdaw tagħmlu iktar riċerka u tkunu iktar marfin dwar dawn l-affarijiet u dwar l-ambjent. Huwa importanti ħafna, jien għamilt ħafna riċerka u verament ħadd pjaċir. Nispera li ħadtu pjaċir bil-kumpanija tiegħi u tagħna. U nixtieq ukoll nirringrazzja s-segwaċi kollha li batuna l-kummenti u ovvjament dan huwa ta' motivazzjoni u ta' apprezzament. Eżatt. U ovvjament nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil Valerie u lil Carlo tal-li tawna din l-opportunità. Għalina kienet xi ħaġa verament sabiħa, xi ħaġa ġdida, ġifieri grazzi. Ħaġa differenti għax mhix ir-riċetti li normalment nagħmlu. Allura kienet naqata challenge ukoll. Eżatt, ġifieri grazzi tal-li segwitu dawn il-programmi ta' Vale, verament ħadna pjaċir li nkunu magħkom kull nhar ta' Sibt. Jiena Gwen. Jiena Molly. U dak kollox minn għandna ħanarruhom ir-riżultat finali. U nirringrazzjawhom għal darb'oħra talli laqgħuna fid-djarhom biex isegwu il-programm Vale. Gwen u Molly, x'ingħidulkom? Grazzi kbira. Kbira. Kien ħafna xogħol għal Gwen biex tipprepara u speċjalment il-Molly biex tuħu ħsieb li ġiba maħna biex tkun jippreparaw il-prodotti u il-riċetti. Ifittu ħafna kienet xi ħaġa sfida l-Gwen ukoll. Għaliex kienet xi ħaġa ġdida li illi tadatta affarijiet li aħna nistgħu nerġgħu nużaw mill-ġdid u tkun iktar konxa ta' dan ukoll. Imma ħadita on board bis-saħħa kollha. Grazzi Gwen u grazzi Molly u grazzi Jean ukoll il-papa taħħar. Ifhimni. Ukoll ikun qed jgħinu. Ma ġeneralment dejjem ikun dejjem iħallu fit-tar. Carlo. Mela, u maħna issa fuq is-sofa reġanna maħna li Sinjura Chanel Schultz drokna li b'xi mod jew ieħor tkun popolari ħafna, speċjalment ma' daw il-ġenituri li jkollhom tfal żgħar u anke nanniet u sijiet li b'xi mod jew ieħor ikollhom din l-interazzjoni ma' tfal. Sewna ħafna fuqhom, issa ġibnielhom is-sensory tray donnu, għamilni kif sewqat ngħid. Għamiltu minn tad-dar imma ma qgħadx inġib is-sensory tray. Mhux hekk, aħna għedna tad-datta tray. Tixtieq inti dix normali. Illi kulħadd għandu d-dar. U nistgħu nużaw lilu. Eżatt. Hawnhekk ara, l-aħħar darba l-ġimgħa l-oħra bdejna ngħidu fuq ħaġin iżgħar, allura ġibt ftit ikbar. Sewwa, forsi dawn nibdew betajiet iktar żgħar u mbagħad inċekknu l-ħaġin skont kif it-tfal jikbru. Eżatt. Issa pereżempju hawnhekk għamilt Play-Doh ukoll, għamilta jiena d-dar li tista' tagħmilha. Faċli u x'tagħmel kif tagħmilha? Għandek bżonn it-tqiq, għandek bżonn il-kulur li trid, jien għamilta oranġo, cream of tartar, misħun u żejt u zokkor. Sewwa, riċetti online kemm trid. Mela. U tista' tagħmilha inti u tkun tafx qed ittihom it-tfal taf li m'għandekx kimika jew fejja oħra. Li forsi. Qed nara x'għan sira hekk, u naħseb ħanagħmel waħda biex meta jkolli xi naqra frustrazzjoni. Tista' tuża jew għajja nkun stress ball. Eżatt, flok l-istress. Ara, tajjeb. Ħanara, għax issa qabbattu lill-kurzita. Iva. Issa tista' titfala, jien tfajtilha l-vanilla biex ixommuha. Ukoll. Tista' tagħmilha cinnamon. Ma ddellek xejn. Mela, meta nkun qegħdin nagħmlu nżidu dawn l-ingredjenti, aħna qegħdin nżommu f'moħħna li it-tfal meta jkunu qegħdin jużaw dawn l-affarijiet qegħdin f'ambjent li qegħdin jiġu ta' supervizjoni tal-ġenituri jew ta' xi ħadd adult. Ovvjament ma rridux nirriskjaw li jieħdu għaġina u teħlilhom. Anke biċċamendi stess għalli kellu. Eżatt. Li għandha tajjeb imma mbagħad li għandha ingredjenti li huma naturali, ġifieri jekk din ħadd ingidem u ħadd inbela biċċa żgħira, almenu mhux ħadd iħel hawnhekk imma tista' toħroġ mis-sistema. Jien qed nieħu pjaċir ħafna dejbda. Issa naf li preparajtilna wkoll xi ritratti, forsi f'dawn ir-ritratti nkunu nistgħu nispjegaw ftit x'qegħdin naraw u pereżempju araw hekk għandna l-ewwel ritratt. Mela, kif bdejna ngħidu l-aħħar darba, dan huwa fuq is-sensi. Mela pereżempju id-dar tista' ssib forsi xi instrument, għandek kuluri differenti, hemm tqiq u oats
finħat isfel fejn hemm l-insetti. L-insetti kif qed tara din kuluri differenti biex inti tistimula u tgħallem il-kuluri wkoll. U forsi tal-li ma jibżawx mill-insetti U fl-istess kol ħin. ċili kena xi cockroach u hekk u vera ma Le, jibżawx. kieku ma rridx naraħin, ma forsi kieku u li meta kon żgħira, la fejt U kienu jkunu srib, differenti. eżatt, Għaliex vera. fil-verità ħafna nies jiddetestaw pereżempju l-wirdin jew il-ġurdin, imma fil-verità dawk huma importanti wkoll fl-ekosistema. Eżatt. Mingħajrhom l-affarijiet li jmutu jibqgħu sħaħ. Mela, sewa tajt. Dan riċeklaċ dak kien tajer u il-gbar tagħna kellhom proġett li jispuħ biex imbagħad użajnieh ġewwa u tfajna bla li niżar fih. Speċi ta' kontentur. Eżatt, jiġi jisu ball pit bl-Ingliż. U hawnhekk għandna pellet ukoll kienu qed jaħdmu fuq pellet. Hawnhekk iktar sensory kif qed tara affarijiet ta' ikel biex huma imissu u jaraw il-ħaxix pereżempju. Fil-fatt jiena qed nara hemmhekk qisu bħal kontenetur kbir kollu xi differenti. Jiena dima niftakarni qatt meta kon żgħir li kienu jħallu nimmiss il-ħaxix pereżempju. Il-ħaxix ta' veru. Il-ħaxix ta' veru. Okay. Meta nara hekk, nibda ngħid kemm isu evolvejna bħala bnedmin biex kemm jista' jkun ngħinu l-tfal tagħna evolvu iktar minna. Di xi ħaġa sempliċi ħafna, imma tfal jarawk is-sajjar. Taffaxxinhom ħafna, allura tista' tagħmlilhom din ħaġa tagħhom kif qed tgħid inti u tuża. U plassek iżid taħslu tot mela inti dejjem qed issi il-kuluri għal xi xed jintuża. Tista' toħloq ħafna talim minn xi ħaġa vera sempliċi. Ftit il-ħin, imma sabiħa illi meta jkollna ftit ħin id-dar insibu dak il-ftit ħin biex nagħmlu dawn l-affarijiet ma' tfal tagħna. Għax il-ħajja saret wisq maġla u allura jekk tagħti naqra dak tispjega dak li qed tagħmel hawnhekk pereżempju għandna. Isu ġelat. Il-tema kienet tas-sajf għandek cereal. Ġifiri taħlita ta' ċereali, il-kon. Eżatt, biex nagħtu jisu l-effett tal-kulur ta' reali, u mbagħad fuq użajna panna din il-krema. U ħallihom javġu u jlaqtu subajhom ġifieri. Id-differenza li tażel panna pereżempju l-flok shaving foam. Eżatt. Jiġifieri nippruvaw nadattaw l-affarijiet kif tgħid tajjeb inti għat-tfal tagħna xeħlew. Dan huwa it-tema karnival. Ross, aġġin tal-kulur, għandek il-green pepper, orange peppers u red peppers. Għal-widnejn. Eżatt, u l-ħal, u ħobb sajnejn. Bżar il-kolorit. Bażikament inti tippreparalhom dak il-bżar imqatta kif inhu mqatta u tħalli l-kreattività tagħhom jippruvaw u tgħinhom jiffurmaw. Mela l-ewwel li nagħmlu l-wiċċ. L-iżżar tlestijulhom. Imbagħad tista' tagħmel attività billi tpoġġi l-ingredjenti fuq ġemp u tara x'ħajħolqu huma. Bihom. Eżatt. Tgħidilhom ħolqu xi ħaġa iktar ma jikbru. Iktar ma jikbru. Iktar ma jkollhom għarfien fuq id-dinja ta' madwarhom. Mela, dan ieħor baħar, dan relatat ma' xi film pereżempju. Għax inti, once li titkellem magħhom x'qed jaraw, x'joġobhom hawn min joġbuhom jinnaf dawn il-cartoons favoriti tagħhom u dejjem toħloq biex tara kif ħatallimhom affarijiet ġodda, mhix xejn. Nippruvaw. Ekku, ħin, paċenzja u ftit kreattività. Fil-fatt jiena fir-ritratt mhux qed nara li hemm affarijiet li ħajjiswew ħafna flus. Imma u affarijiet li jkollok fil-verità jew li għandhom it-tfal. U tista' taqqad xi ħaġa bihom, xi kultant anki meta tippreżentalhom ftit ġugarelli jew ftit oġġetti kif qed tgħid inti tħallihom jikkreaw xi ħaġa huma minn dak li għandhom quddiem. U xi ħaġa li rrid tinżid huma pereżempju toddler age minn sentejn il fuq ħajdumu fuq u trej, ġifieri inti ħajaljenawru iktar. Plus hekk inħobb nuża xi ħaġa li forsi s-soltu naqbdu narmu bħal ġugarelli antiki. Jiena nerfaħħom u mbagħad noħroġhomlhom biex jisbħu fuqhom u vera jieħdu gost. Titfa' naqra mużika. Tista' ħaġa li tagħmel inti Karlo minn qed żgħira.
Eħe, u joqgħdu jpenċu fuqha, għax ta' xorta mhux ħatużah iktar, so jekk jibqa' naqra zeba fuqu. Huma vera jieħdu gost. Idejat ħelwin. Grazzi Chanel, vera kienet xi ħaġa interessanti. Grazzi tal-li kont hawnhekk magħna, grazzi tal-li qsam daw is-sibiet magħna, aħna se nkomplutukom aktar idejat ukoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U qabel titlaq. Tinsewx il-paġna ta' Facebook fejn intom ħadkunu qegħdin taraw pass pass il-vjaġġ tagħna waqt dan il-programm kollu tistgħu tirreferu kemm għall-sponsors tagħna u kemm anke għall-idejat li aħna qegħdin nagħmlu waqt il-programm. U ovvjament din la mara kollha kif semmejna anke drabi oħrajn ħadkun qiegħda tinbih u l-flus kollha, il-profit kollu ħajmur għal karità. Xeħlew, dak kien vera sabiħ minn naħa tiegħek. Chanel, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek il-ġimgħa l-oħra u anki issa. Aħna se nofrulek rigal ta' kummerġ ġust, grazzi għall-lub Djakonija Parroċċi tista' tażel xi ħaġa illi toġbok se tgħażlilna. Ximera. Ximera, u jina jaġbuni u koll, kollox sabiħ, imma inti l-aħdar kiku jina r-roza. Ma jinkollox roza, boring, ta' U li tħalluni l-blu. U li ħallejni l-ek il-blu. boring Ejja roza? nibdluwa. Le, ma għanna tal-kunċett li l-roza tal-girls. Washing girl top il-roza, per eżempju. Għed tinbidel, ta' Sena nara. Għajli, minti li bes il-roza. U jina li bsa l-blu, li bnie. Il-kunċett tas-sigla kien li nibdew b'kulur u mbagħad neqilbu biex aħna nuru lin-nies li r-roza mhuwiex tan-nisa biss u l-blu mhuwiex tal-irġiel biss. Mela ħa. Mhux. U di għalej. Le, bil-kontra. Ek. Jiena nħu pjaċir bija di. Ek. Blu. Tajjeb. Wafqa sira pa' umana.